Il-Gazzetta tal-Mument żvelat kif bħala parti minn sensiela ta' musical chairs li qed jagħmel Robert Abela bejn il-Gvern u l-Partit Laburista fil-jiem li għaddew tħabbret il-ħatra ta' George Gregory bħala kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise. Sorsi informati li f'dawn il-jiem tkellmu mal-Mument skantaw kif minn daqstant nies li seta' jażel Robert Abela dan l-irwol tant importanti finalment għażel persuna li kien involut direttament fl-iskandlu tal-Vitals. George Gregory li kien il-managing partner ta' RSM Malta u kellu sem ewlieni fil-proġett Vitals Global Healthcare intażel minn Abela nnifsu. Dan minkejja li Gregory kien direttament involut f'diversi stadji kritiċi tal-proġett Vitals li oriġinarjament kien ippreżentat bħala proġett ambizzjuż biex jittejbu l-servizzi tas-saħħa f'Malta. L-irwol tiegħu ma kienx limitat għal ħidma ta' konsulenza u preparazzjoni ta' dokumenti strateġiċi iżda kien ħafna aktar profond u influenti. Fl-ewwel stadju ta' dan il-proġett huwa ħadem flimkien ma' oħrajn fuq tħejjija ta' valutazzjoni strateġika intitolata Strategic Assessment for Developing Best-in-Class Healthcare Services and Medical Educational Facilities in Malta. Dan id-dokument serva bħala pedament li fuq imbena l-proġett tal-VGH u kien jinkludi linja gwida strateġiċi biex Malta ssir ċentru ta' eċċellenza medika. Gregory kien strumentali wkoll fit-tfassil ta' dan il-pjan li kien jinvolvi elementi finanzjarji, operattivi u infrastrutturali li kellhom jiġu implementati fil-proġett. U baqa' involvut bħala konsulent ewlieni matul il-proċess kollu u l-impenn tiegħu għadda l diversi fażijiet. Huwa kien strumentali wkoll fil-formazzjoni tal-proposti u l-evalwazzjonijiet li mbagħad influwenzaw b'mod dirett il-mod kif il-proġett Vitals ġie maniġġjat. L-irwol tiegħu bħala konsulent kien jinvolvi wkoll parteċipazzjoni fl-iżvilupp ta' strateġiji finanzjarji u operattivi li suppost kellhom jassiguraw li l-proġett ikun suċċess. Is-sorsi li tkellmu mal-Mument ifissrunna li waħda mill-aktar responsabbiltajiet sinifikanti ta' George Gregory kienet il-parteċipazzjoni tiegħu mal-Kumitat tal-Valutazzjoni li kien inħatar biex jevalwa l-offerti għal konċessjoni tal-isptarijiet. Dan il-Kumitat kellu l-irwol kritiku fl-evalwazzjoni tal-bidders għal proġett Vitals u l-pariri ta' George Gregory kienu kruċjali fid-deċiżjonijiet li ttieħdu matul dan il-proċess. Dan l-impenn estensiv tiegħu jqajjem mistoqsijiet serji dwar kif Robert Abela seta' jqis lil George Gregory bħala l-għażla tajba biex imexxi entità bħal Malta Enterprise aktar u aktar fid-dawl tal-falliment tas-sistema li huwa għen biex tinħoloq. Intant il-kumpanija taħt it-tmexxija ta' George Gregory bħala managing partner kienet fost oħrajn responsabbli mill-awditjar tal-kontijiet tal-VGH. L-għażla tal-Prim Ministru Robert Abela li jinnomina lil George Gregory bħala CEO tal-Malta Enterprise poġġi dubji kbar fuq il-kriterji u l-proċessi li qed jintużaw għal ħatriet ta' tmexxija fih dan il-Gvern. Fid-dawl tal-involviment ta' George Gregory u fil-proġett Vitals, din il-ħatra tidher li hija motivata minn raġunijiet oħra milli mill-mertu u l-kompetenza. Dan qajjem mistoqsijiet dwar jekk din l-għażla kienx ġudizzju ħażin jew għar minn hekk li l-Prim Ministru irid apposta jappunta xi ħadd involut fl-iskandlu tal-akbar frodi biex imexxi l-intrapriża f'pajjiżna.